B'investiment ta' €1,000,000 l-Ministeru għall-Enerġija sejn organizzazzjonijiet volontarji sabiex jinstallaw pannelli solari. B'hekk ikunu qegħdin jiġġeneraw l-enerġija f'sorsi alternattivi aktar nadifa u sostenibbli waqt li jiffrankaw mill-kont tal-elettriku. B'kollox se jiġu installati 2000 pannella solari li ser jitqasmu bejn l-organizzazzjonijiet volontarji li se japplikaw u mhux se joħorġu ċenteżmu sabiex jinvestu f'dawn il-pannelli. Kull organizzazzjoni volontarja tista' tinstalla bejn 12 u 24 panella skont l-ispazju li għandhom fuq il-bejt tal-post minn fejn joperaw. Il-kap uffiċjali tal-Istrateġija tal-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma Sandro Lawri qal li konxi tax-xogħol siewi li jagħmlu l-organizzazzjonijiet volontarji f'pajjiżna, il-Gvern ħass li seta' jgħinhom b'dan il-proġett. L-idea hija li peress li nafu li dawn jagħmlu xogħol siewi fil-komunità u ġeneralment ikunu situazzjoni li diffiċli li jinvestu anka f'sistemi ta' pannelli solari, fejn raħtiġa li jintervjeniju u jgħinhom billi joffrilhom il-possibilità li jakkwistaw daw il-pannelli solari għal fuq il-binjiet minn fejn joperaw. Il-Ministru għall-Enerġija Joe Mizzi tkellem dwar l-importanza ta' skemi bħal dawn sabiex tiġi ġenerata aktar enerġija nadifa. Il-Ministru Mizzi fakkar fl-inizjattivi li ħall-Gvern fl-aħħar snin, fosthom li raħħas il-kontijiet tad-dawl għall-familji u n-negozji u l-qalba l-gas tal-Power Station mill-aktar żejt li nniġġes. Għalhekk qed nagħmlu għandna diversi skemi ta' biex dak li jkun jippromovi enerġija rinnovabbli fl-istess ħin ikun qed jiffranka l-flus, allura u anke qed innaqsu t-tniġġis mill-arja. U f'dan l-aħħar oħra wkoll ikun qed nieħu targets li rridu nieħu li ta' 10% sas-sena d-dieħla ta' enerġija rinnovabbli. Ifri dana win-win situation ħanejtek. L-applikazzjonijiet għal din l-iskema se jinfetħu fl-14 Ottubru. Iżda organizzazzjonijiet li għandhom bżonn il-permessi mill-Awtorità tal-Ippjanar sabiex ikunu jistgħu jibbenefikaw mill-iskema jistgħu jġibu l-permessi meħtieġa u japplikaw f'Marzu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.